Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo ħabbar set ta' regolamenti ġodda li permezz tagħhom se jkompli jissaħħaħ is-settur ferm kruċjali tal-agrikoltura f'pajjiżna. Dawn ir-regolamenti huma ir-regolamenti tal-2024 dwar il-kategorizzazzjoni tal-bdiewa. Lan ta' regoli li huma wkoll konformi mal-politika agrikola nazzjonali u jikkumplementaw ir-riforma tal-art agrikola u li joħolqu kategoriji ta' azjendi agrikoli u jikkategorizzaw l-bdiewa skont l-attività ekonomika tagħhom. Id-Direttur tal-Agrikoltura Marco Dimek spjega li permezz ta' dawn ir-regolamenti se jiġi provdut qafas legali għall-azjendi agrikoli kummerċjali biex jiġu identifikati f'kategoriji differenti skont l-introjtu annwali tagħhom li jiġi ikkalkulat għabbażi għad-daqs tal-azzjenda agrikola u tal-output standards applikabbli għalihom. Għaliex dan ħajkun jista' jgħin lill-Dipartiment u anke l-Ministeru anke entitajiet oħra tal-Gvern sabiex jiġu infassla policies li jolqtu direttament lil dawn il-kategoriji speċifiċi tal-bdiewa. Waqt it-tnedija, il-Ministru Refalo stqar li punt importanti ta' dawn ir-regolamenti u li din il-kategorizzazzjoni se sservi bħala għodda biex wieħed jifhem aħjar is-settur agrikolu u jiġu identifikati u indirizzati aħjar il-ħtiġijiet tagħhom għalli din l-għodda se tipprovdi wkoll viżibilità aħjar għas-settur agrikolu għal dawk li ifasslu l-politika biex jinħarġu skemi u policies aktar b'saħħithom u ffukati. Żied jgħid li dawn ir-regolamenti se jkunu kruċjali għas-sostenibilità tas-settur anke biex jimxi id fit ma' riformi u inizjattivi maħruġa mill-Gvern fis-snin u x-xhur li għaddew. Tenna li għalhekk din ikkonferma oħra li l-Gvern se jibqa' jibni u jsaħħaħ dan is-settur kruċjali. Din l-weta se tissir propju għaliex qabel għamilna diversi riformi li bihom aħna l-bidwi u r-raħħal qegħdin niġburu l-ħajja tiegħu l qudiem. Din nagħmlu set ta' regolamenti li bihom qegħdin aħna nagħmlu enfasi fuq il-kunċett ta' bidwi attiv. Naħseb dan huwa importanti għaliex importanti li l-bidja f'pajjiżna tkun sostenibbli.